Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-aċċess għal ġustizzja u l-protezzjoni u l-promozzjoni ta' drittijiet fundamentali fl-Unjoni Ewropea kienu fost it-temi ewlenin li ġew diskussi fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri għall Ġustizzja fi Brussell. Din id-diskussjoni tat opportunità lill-Istati membri biex jiddiskutu inizjattiva li indirizzaw sfida komuni fost diversi pajjiżi, dik marbuta mal-effiċjenza tal-proċeduri ġudizzjarji fi żmien raġonevoli. Waqt din id-diskussjoni l-Ministru Malti għall-Ġustizzja Jonathan Attard tenna kif pajjiżna qed issir ħidma estensiva f'dan il-qasam biex jassiguraw li l-ġustizzja ssir fi żmien raġonevoli. Il-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Ġustizzja serviet bħala opportunità biex l-Istati membri jitkellmu dwar sfidi komuni li jeżistu fil-ġurisdizzjonijiet rispettivi, inkluż dik relatata mal-effiċenza u d-dewmien fil-proċeduri. Hawnhekk ħadt l-opportunità biex nitkellem dwar mhux biss l-impenn politiku tal-Gvern Malti imma wkoll l-investiment bla preċedenti li qed isir f'dak li għandu x'jaqsam ma' riżorsi umani fejn illum għandna l-ikbar korp tal-ġudikatura imma wkoll l-ikbar numru ta' ħaddiema fil-qroti tagħna, imma wkoll l-investiment li tisir fl-infrastruttura, inkluż dik diġitali u r-riformi leġislattivi li qed isiru biex inkomplu nimmodernizzaw il-liġijiet tagħna. F'dan ir-rigward il-Ministru semma kif il-ġimgħat li ġejjin se titnieda konsultazzjoni pubblika dwar il-proċess tal-kompilazzjoni u sussegwentament jitressqu l-emendi legali neċessarji fil-Parlament Malti. Dwar il-Karta ta' Drittijiet Fundamentali tal-Unjoni Ewropea u Spazju Ċiviku, il-Ministru Attard spjega kif Malta diġà resqet numri ta' abbozzi li jsaħħu jipproteġu id-dritt tal-libertà tal-espressjoni. Huwa saħaq li f'Malta l-abbozz ta' liġi kontra l-islep jinsab fl-ewwel qari u fuq livell Ewropew Malta qed tappella biex f'dan l-istadju ma tiddajjefx il-proposta tad-direttiva kontra l-islep. Il-Ministri tal-Unjoni Ewropea tal-Ġustizzja ddiskutew ukoll il-ġlieda kontra l-impunità relatata ma' reati kriminali tal-aggressjoni Russa, il-konfiskar u l-kupru tal-assi u l-ġlieda kontra r-razziżmu.